Il-kliem li nisimgħu fuq it-televiżjoni bosta drabi kollu wara ħtim ta' kittieba. Fir-rokna li jmiss, se nħarsu lejn ftit mill-karatteristiċi li nsibu fil-kitba għat-televiżjoni. Il-kitba għat-televiżjoni hija differenti minn dik għal mezzi oħra ta' komunikazzjoni. Hija differenti mill-kitba li nsibu fil-kodba, imma wkoll differenti minn dak li jinkiteb għar-radju jew jinkiteb għall-palki u għat-teatru. Imma ma tantx hija differenti minn il-kitba għall-films u hawnhekk naħseb ir-raġuni hija wkoll minħabba li llum ħafna mis-settijiet tat-television illi qegħdin dejjem jidħlu aktar fid-djar huma kbar daqs kważi ċertu screens ta' ċertu swali taċ-ċinema żgħar. Il-biċċa naħseb li hija l-aktar importanti hawnhekk li nikkunsidraw hija il-kwistjoni ta' lingwa viżiva li l-kitba għat-televiżjoni hija mibnija fuq lingwa viżiva. U biex forsi wieħed jifhem aħjar, nifhmu pereżempju żewġ sensiliet popolari ferm matul is-snin jien naf 50-60 sen ilu kien hemm daw il-cartoons tal-Pink Panther. U dawn tarhom bliema lingwa tarhom propju għax ma fihomx kliem, dawn dejjem inti sa tifhimhom sa tifhem x'qiegħed jiġi komunikat permezz ta' dak li hemm miktub għal dan l-episodju tal-Pink Panther. L-istess ħaġa aktar viċin ta' żmienna, pereżempju f'dawn l-aħħar 20-25 sena, l-eżempju li nħobb nagħti huwa Mr. Bean, pereżempju, xi ħaġa simili, biex nifhmu anke kif taħdem il-lingwa viżiva. Fil-Malti jew inkella mill-kittiba Maltin din ftit li xejn sibniha. Anke għax l-użu ta' lingwaġġ standard mhux biss l-użu ta' kliem standardizzat, mhux daqstant faċli f'Malta. Ġifieri f'Malta ftit li xejn għandna kittiba professjonali għat-television li forsi tneħħi l-ġurnalisti iktar minn hekk iba anke min jikteb id-drama u min jikteb dawn l-affarijiet ħafna drabi jagħmel ukoll xogħol ieħor anke jekk huwa xogħol ta' kitba, ma tkunx kitba biss iffukata għat-televiżjoni. Naħseb illi is-soluzzjoni biex forsi ntejbu il-kitba għat-televiżjoni f'Malta u bil-Malti hija illi jsiru ħafna aktar programmi għat-tfal. It-tfal tagħna f'Malta ħafna drabi jaraw il-programmi li jinsibu fuq l-istazzjonijiet tat-television li l-biċċa kbira minnhom huma bl-Ingliż. Hemm min forsi għax u trabba hekk illi jażel anke programm fuq stazzjonijiet Taljani għall-tfal tiegħu. Imma il-programmi għat-tfal bil-Malti huma essenzjali biex anke ikollna kitba aħjar għat-televiżjoni bil-Malti. Nadja Mifsud hija waħda mill-vuċijiet kontemporanji l-aktar b'saħħithom u b'xhieda ta' dan hemm kemm il-pubblikazzjonijiet tagħha kif ukoll il-premji li rebħet. It-tim tagħna ltaqa' ma' Nadja sabiex jitkixxef aktar dwar il-kitba tal-poeżija. Naħseb nikteb il-poeżija x'ma nafx inpitter. Li kieku naf impinġi, li kieku naf impitter, naħseb li forsi nikteb ftit inqas poeżija. Imma f'poeżija nipprova naqbad ġbija li ħafna drabi poeżija tibda minn hemmhekk. Kun hemm ġbija waħda li tkun il-qalba tal-poeżija, mbagħad minn hemmhekk inkompli norqom u nfettaħ u apparti wkoll naħseb li hemm kwistjoni ta' ritmu ta' mużika. Allura isni qed naqqad ġiex affarijiet li jogħġbuni. Il-pittura xi ħaġa li nħobb nara u nistudja imma li jiena ma nafx nagħmilha, u mbagħad il-mużika. L-editjar dejjem huwa element li ma tistax tneħħih mill-proċess tal-kitba.
ġifiri anka fil-poezija. Ovvjament, fil-poezija għandek kwistjoni wkoll ta' ritmu. Allura, per eżempju, l-editjar jiena sirt nagħmlu ħafna billi nirrekordja li l-nifsi ħalli nkun qed nisma' l-ħoss, nkun qed nisma' r-ritmu, dik tgħinni ħafna fil-proċess tal-editjar. Imbagħad ikun hemm bżonn ukoll kultant li l-ħarsa ta' ħaddieħor. Jiġifieri ikollok grupp żgħir ta' nies, forsi ġiex persuni 3-4 li jaqraw it-testi tiegħek u li jagħtuk ir-reazzjoni tagħhom lejh. U dik hija importantissima. L-ewwel ġabratiji li kien jisimha Zugraga kien hemm ħafna lob viżiv bil-kliem. F'Kantuniera l-Bot hemm ftit inqas. Kif qedlek l-ewwel naħseb illi waħda mir-raġunijiet għalfejn nikteb il-poeżija hija li jiena ma nafx impinġi jew impitter. Imma l-element viżiv li hija viżwali ħanejtek huwa importanti ħafna. U wieħed mill-poeti favoriti tiegħi huwa Apollinaire li huwa poeta Franċiż u li jikteb dawn li jsejħulhom kalligramm. Jiġifieri pereżempju jekk qed jikteb poeżija fuq ix-xita, ħajamillek poeżija li meta tara fuq il-paġna tidher isek għandek ix-xita nieżla. U ovvjament illi kien hemm xi influwenza ta' Guillaume Apollinaire meta bdejt nikteb. Tema li tibqa' l-qalbi minn dejjem kienet għall-qalbi u naħseb li ħatibqa' l-qalbi hija l-mara. Il-mara f'kull sens, ġifieri, meta ngħid il-mara, l-istorja tal-mara, relazzjoni tal-mara ma' ġisimha stess, relazzjoni tal-mara mal-ġenerazzjonijiet ta' qabilha, mal-ġenerazzjonijiet li għadhom ġejjin, relazzjoni ta' bejn il-mara u r-raġel, ta' bejn il-mara u x'qed jiġri madwarha anki fuq livell politiku jew soċjali. Dik waħda mill-temi li għandi ħafna l-qalbi. Mhijiex l-unika waħda, ovvjament. Bħal kulħadd naħseb li inħobb nikteb ukoll fuq affarijiet li jmissuni mill-qrib, bħala kultant pożittivi, kultant negattivi. Qed naħseb f'ġiex estremi, esperjenza ta' mħabba, esperjenza ta' mewt, pereżempju. Venus de Milo Tiroir, Salvador Dali. Iftaħni, kexxun kexxun, qalleb, għarrex, ittawwal, qarbel. Awwiġni bħan-nisa ta' Picasso jekk trid. Sibni daqsxejn ta' tifla nitħabbeb mal-baħar, nikkosta r-ramel imqareb, imgeddes bejn subajja ta' saqajja. Duq il-melħ mirxux irqajja rqajja tul laħmi. Imbagħad bidejk jew bil-sienek kif trid pinġi mappa ta' kontinent li nafu biss jien u int. Perreċ is-sigriti kollha li rekkjint ta' parsir mixk. Bil xuftejk fl-ilmijiet tiegħi u fuq kuxtejja ħażes kliem li ħadd qabli qatt ma semek tgħid. Meta tkun rajt u smajt biżżejjed, laħlaħ idejk u bewweġ lem ma jimpurtax. Jew jekk trid, jekk ma tibżax, ibqa' hawn sa ma nitbewwaq. Qabel xejn, il-lingwa hija sistema ta' ħsejjes organizzati għal finijiet ta' komunikazzjoni. L-istudju tal-lingwa bħala ħoss jissejjaħ fonoloġija, kif jispjegalna f'aktar dettall Dr. George Farrugia. L-istudju tal-fonoloġija u tal-fonetika jiffokaw fuq il-ħsejjes tal-lingwa. Aħna meta qed nitkellmu bażikament kull ma qed nagħmlu huwa ħoss tajjeb u dawn iż-żewġ ferat tal-lingwistika jiffokaw fuq dan l-aspett ta' ħoss. Mhumiex eżattament it-tnejn l-istess. Għandek pereżempju l-istudju tal-fonetika jiffoka l-aktar fuq il-produzzjoni tal-ħoss. Fil-fatt fera minnhom tal-fonetika hija l-fonetika artikulatorja. Jiġifieri għandha x'taqsam mal-artikolaturi ma' dan il-mekkaniżmu li għandi jien biex nipproduċi l-ħsejjes tal-lingwa l-sien, il-palat libes, is-snien, tajjeb, il-ħanek. Jiġifieri fil-fonetika ngħidu aħna
xiġri meta nippronunzja il-ħoss P. Meta nippronunzja l-ħoss P għandi xuftejn u veru li qed nagħlaqhom flimkien għandi l-arja li qed taħbad magħhom għax ikunu magħluqin imbagħad niftaħhom u din l-arja toħroġ b'ċertu forza. L-istudju tal-fonoloġija mbagħad jiffoka fuq kif dawn il-ħsejjes kollha possibbli li kapaċi jagħmel il-bniedem kif nieħdu subset minnhom, grupp minnhom biex nużaw f'lingwa partikolari u kif jikkombina flimkien f'din il-lingwa partikolari. Ngħidu aħna il-ħoss B fil-Malti f'ċerti kuntesti jitlef l-identità tiegħu. Ngħidu aħna fil-kelma bitħa, il-ħoss B jinstema b'mod ċar. Imma meta nagħtu il-plural ptieħi, hemmhekk il-B issir P. Għaliex saret P? Għax fil-kuntest li qiegħda fih minħabba li għandha it-T warajha u ngħidula imnifsa fil-waqt li l-B hija imleħna, it-T qed tinfluwenza lil ħoss tal-B u tagħmlu P. L-alfabet fonetiku internazzjonali huwa alfabet partikolari dan sar meta il-lingwisti bdew jistudjaw lingwi differenti, dan ma kinux jafu jitkellmu daw il-lingwi kollha. Allura biex jirreferu għal ħsejjes differenti b'dawn il-lingwi ħolqu dan l-alfabet li huwa preċiż ħafna. Fih fost l-oħrajn insibu simboli li ma nsibuhomx fl-alfabetti normali, simboli partikolari li jirreferu għal ħsejjes partikolari. Ngħidu aħna dan l-alfabet aktar mill-alfabet li nużaw aħna fil-Malti u alfabetti oħrajn ngħidu aħna fl-alfabet Malti għandi il-grafema litra x li dina tirrappreżenta żewġ ħsejjes fil-Malti, tirrappreżenta l-ħoss x ta' xita u tirrappreżenta l-ħoss ġ ta' television. Issa jekk nikteb dan il-kliem jiena dan il-ħoss bl-IPA, bl-International Phonetic Alphabet, hemmhekk jiena ħajkolli żewġ simboli partikolari. Wieħed li jirrappreżenta l-ħoss ta' x u l-ieħor li jirrappreżenta l-ħoss ta' ġ. Eżempju ieħor ukoll littra C fil-Malti tirrappreżenta żewġ ħsejjes. Għandek il-ħoss ta' tzalza u l-ħoss ta' gazzetta. Imma fl-alfabet fonetiku internazzjonali dawn iż-żewġ ħsejjes huma rrappreżentati b'żewġ simboli differenti. L-studju tal-fonoloġija huwa importanti għal ħafna raġunijiet fost l-oħrajn aħna meta nitkellmu b'mod maġġel, b'mod awtomatiku li ma noqgħodx naħseb x'qed jiġri hawnhekk fil-ħalq li ma artikolaturi qed inċaqlaq tajjeb. Dan l-istudju qed jagħmilni aktar konxu ta' x'qed nagħmel jiena waqt li qed nipproduċi din l-ispaga ta' ħsejjes biex ngħidilha hekk. Barra minn hekk għandu aktar użu aktar funzjonali. Ngħidu aħna llum hemm professjonisti li jistudjaw il-fonoloġija u l-fonetika biex ikunu jistgħu jgħinu lil min għandu xi problemi biex jippronunzja ċertu ħsejjes, pereżempju tfal li jkunu għadhom qed ifixklu xi ħsejjes ma' xulxin il-ħoss tas-se u l-ħoss tax-xe. Allura dawn il-professjonisti li jissejħu speech language pathologist iridu jistudjaw il-fonetika u l-fonoloġija biex ikunu jistgħu jgħinu lil ħadd ieħor. Vantaġġ ieħor tal-istudju ta' dawn iż-żewġ ferrat tal-lingwistika huwa li llum qed ngħixu fi żmien fejn qed nitkellmu mal-magni. Il-magni jkellmuna. Allura qed jinħoloq software ngħidulu text to speech u speech to text fejn inti ngħidu aħna tkun tista' titkellem tipproduċi ħoss u f'laptop jew inkella f'tablet dak il-ħoss li tagħmel jiġi miktub jew inkella fil-maqlub meta inti għandek speech quddiemek meta inti għandek miktub xi ħaġa miktuba quddiemek u permezz ta' software dak li qed tara miktub quddiemek qed tisma' l-ħoss qed jinqara lilek. Chris Farrugia huwa riċerkatur żagħżugħ li stareċ aspett qadim tal-sinna blenti friska, l-idjomi. Chris laqa l-istedina tagħna u fisrilna x'nifhmu sewwa sew bil-kelma idjoma u kif stareġ din il-kategorija ta' tradizzjoni orali tagħna. L-idjoma hija dik il-frażi li ma nistax nifhmuha jekk inħarsu lejn il-kliem tagħha biss. Iżda rridu nħarsu lejn it-tifsira moħbija tagħha, jiġifieri t-tifsira metaforika. Madankollu hemm ċertu idjomi wkoll li jistgħu jinftehmu kemm mod letterali u kemm mod idjomatiku. Pereżempju, jekk inħarsu lejn l-idjoma telef il-baxla,
nista' nifhmuha kemm mod literali, jiġifieri li xi ħadd li verament tilef il-boxla, u kif ukoll b'mod idiomatiku, jiġifieri li xi ħadd irrabja jew nkella t-tieni tifsira tagħha hija wkoll li xi ħadd tilef id-direzzjoni f'ħajtu u mhux miexi fis-sewwa. Din it-tifsira nista' nifhmuha billi nħarsu lejn il-kuntest tal-idjoma li fih qed tintuża. Il-ġabriet tal-idjoma Maltin s'issa saru b'żewġ modi, bil-mod alfabetiku u bil-mod tematiku. Bl-ewwel mod, bil-mod alfabetiku, l-idjoma tinġabar skont l-ewwel ittra tal-kelma prinċipali tagħha. Filwaqt li bit-tieni mod, l-idjoma titniżżel fil-kategorija tematika tagħha ukoll skont il-kelma prinċipali tagħha. Pereżempju, jekk nieħdu l-idjoma qalba ħadra bl-ewwel mod, bil-mod alfabetiku, tinġabar taħt littra E skont il-kelma qalbu. Filwaqt li bit-tieni mod, bil-mod tematiku, l-idjoma tinġabar fil-kategorija tal-partijiet tal-ġisem skont ukoll il-kelma qalbu. Bħala ġabrit Maltin nistgħu morru lura għall-1828 għal ktejjeb ta' Michele Anton Vassalli li jismu Motti, Aforizmi e Proverbi. F'dan il-ktejjeb nistgħu nsibu primarjament wil, però insibu xi idjomi wkoll bħal sejjer lura bħal qabru. Bejn l-1934 u l-1939 fil-rivista Il-Malti Vincenzo Mifsud Bonnici ġabar sensiela ta' ġabriet tal-idjoma Maltin bl-isem Ajdut Maltin. F'dawn is-sensiela ta' ġabriet insibu idjomi bħal pereżempju dritt ċema. Waħda mill-aktar ġabriet importanti li għandna tal-idjoma Maltin hija dik ta' Carl Fenwick li ħarġet fl-1984. Din hija l-akbar ġabra li għandna s'issa tal-idjomi Maltin. Din saret bil-mod alfabetiku, jiġifieri pereżempju idjoma bħal kemm u fanfru inġabret taħt il-littra F skont il-kelma fanfru. Xogħlijiet li saru bil-mod tematiku huma dawk ta' Claire Millivella li ħareġ fl-2013 kif ukoll ta' Tarċisju Zarb li ħareġ fl-1997. L-iskop tat-teżina tiegħi kien li noffri mod ġdid ta' tqassim billi nikklassifika l-idjomi Maltin f'kunċetti diversi. Uħud minn dawn il-kunċetti kienu twil u qasir, kattif u qalbu tajba, kif ukoll kunċetti oħra bħal il-nervi u r-rabja u l-imwiet. L-idjomi inġabru skont is-semantika tagħhom jew it-tifsira tagħhom b'tali mod li l-idjomi fil-kunċetti huma sinonimi għal xulxin jew tal-anqas jixxiebu ħafna fit-tifsira tagħhom. Bħala eżempju nistgħu nieħdu il-kunċett kattif li fih insibu idjomi bħal wiċċ ta' kelb, qalbu ħadra u qisu erodi. B'dan il-mod, bħalma għandna teżawru għal kliem li jxiebaħ fit-tifsira, hekk inġabar ukoll teżawru għall-idjomi li jinxiebu fit-tifsira tagħhom. ċerti kunċetti samthom f'sottokunċetti bit-tifsira partikolari tagħhom li kollha x'taqsam mal-kunċett ewlieni. Pereżempju, jekk nieħdu l-kunċett tal-inkwiet, fija qassam sottokunċett bl-idjomi li jfissru li jrisaq xi jawġ, bħal beda jberraq u ġejja bi kbira. Fl-istess kunċett, qassamt ukoll sottokunċett ieħor bit-tifsira li xi ħadd qiegħed fl-inkwiet, bħal pereżempju l-idjoma daħal f'xi basla. Jekk hux għall-ken ta' darna, jew tard bil-lejl fuq bajja, il-board games jistgħu joffrulna opportunitajiet sbieħ sabiex nieħdu gost, inħadmu moħħna u saħansitra nitalmu. L-edukatur Karl Xikluna tkellem magħna dwar l-aspett edukattiv tal-logħba L-Aref ta' Salamun. Il-logħba L-Aref ta' Salamun hija logħba li jitqanqal il-ħsieb u żżid ukoll fl-għarfien ġenerali tal-plejers. Allura dana jagħmilha logħba edukattiva u anke interessanti ħafna. Barra minn hekk, L-Aref ta' Salamun hija logħba li taqqat u tiġbor lill-plejers madwar mejda. U allura
jintegraw fl-imkien u tgħinhom ukoll jikkomunikaw aktar bil-Malti. Għaliex propju l-logħba hija l-mistoqsijiet u l-logħba hija l-kollox Maltija. Din il-logħba, il-plejers għandhom board li fiha hemm perkors. U jridu jimxu dan il-perkors ta' fuq il-board billi jwieġbu għal numru ta' mistoqsijiet li bil-ħila tagħhom, blajnuna tal-orrif u biftit xorti tajba jridu jaslu l-ewwel biex jingħataw it-titlu tal-għaref ta' Salamun. Din il-logħba jistgħu jilagħbuha persuni tal-fuq minn 10 snin u għalhekk tappella ħafna għal studenti li jinsabu fis-sitt sena tal-primarja u anke f'livelli ogħla, fis-sekondarja u anke żgħażagħ u adulti. L-għaref ta' Salamun tintlab bejn 2 sa 6 plejers. Il-plejer li jkun imissu jilgħab irid jitfa' id-dada li fuq l-uċuħ ta' din id-dada hemm kuluri differenti. Dawn il-kuluri imbagħad huma abbinati ma' temi li għal-jom irid iwieġeb tajjeb il-plejer. It-temi għal din il-logħba huma l-istorja, il-ġeografija, l-isport, id-divertiment, arti u kultura u xjenza u natura. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.